Id-dritt tal-vot lil dawk li jalqu 16-il sena huwa fuq net fl-aġenda tad-diskussjoni għax-xogħol tal-Gvern għal dan ix-xahar. Dan tħabbar mill-wib tal-Gvern Byron Camilleri li waqt il-Kumitat dwar ix-xogħol tal-Kamra ħabbar ix-xogħol tal-Gvern għall-ewwel xahar tas-sena l-ġdida. Fosthom dan l-abbozz ta' liġi li jemenda l-Kostituzzjoni li se jibda jiġi diskuss fid-29 tax-xahar. Fl-istess kumitat, id-Deputat Prim Ministru Chris Fern ħabbar li l-Gvern qabel li l-qagħda tal-housing f'pajjiżna tkun diskussa fis-seduta parlamentari ta' nhar l-erba' 24 ta' Jannar. Intant fuq mistoqsija tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, Fern qal li l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar l-art taż-żonqor tista' tiġi diskussa fl-ewwel ta' frar. Il-Gvern ħanota wkoll tat-talba tal-kelliem tal-Oppożizzjoni Stephen Spiteri biex il-Kumitat Permanenti dwar is-Saħħa jiddiskuti l-iżviluppi li saru dan l-aħħar dwar il-kuntratt tal-isptarijiet. Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li d-diskussjoni fil-plenarja hija l-ogħla waħda fil-Parlament Malti u għalhekk ma jagħmel ebda sens l-argument tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista meta tgħid li l-Gvern irid jevita diskussjoni dwar l-investiment mill-privat fil-qasam tas-saħħa. Kif qal Fern minflok il-Gvern se jeleva d-diskussjoni mill-Kumitat għall-Plenarja f'diskussjoni li se ssir fi 17 ta' Jannar, jumejn wara li l-Parlament jerġa' jibda jiltaqa' wara l-btajjel tal-miliet. Dan biex fil-waqt li ju jkun jista' jispjega li x'dan l-investiment issa bis-sem ta' kumpanija rinomata Amerikana se jkun qed jibdel għall-aħjar il-qasam tas-saħħa, l-Oppożizzjoni kollha ċans kollu li tgħid għaliex kienet u għada kontra l-proġett. Il-Partit Laburista qal li dan se jsir bit-tama li jibda jinftiem għaliex l-Oppożizzjoni ma tridx l-isptarijiet li hija ħallit mitluqa illum jingħataw il-ħajja b'mod li pazjenti Maltin jieħdu l-aħjar servizz b'xejn u pajjiżna jattira wkoll turiżmu mediku. Il-Partit Laburista temm jgħid li sa issa l-uniku ħaġa li qed jifhem kulħadd fl-ewwel jiem ta' sena ġdida illi l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija għamel l-istess riżoluzzjoni tal-kap ta' qablu Simon Busuttil dik favur in-negattività.